F'artiklu ta' opinjoni minn Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela fuq il-Gazzetta Malta Today fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd, iddeskriviet il-Baġġit 2025 bħala xhieda ta' gvern li għandu qalbu fil-post tajjeb. Dan pataflun ta' miżuri fosthom it-tnaqqis fit-taxxa u żieda fi-Children's Allowance li se jolqtu l-ħajja ta' diversi familji Maltin u Għawċin. Dr. Lidja Bela tkellmet dwar xi ħaġa ferma l-qalba e kif din is-sena infetaħ il-ħabb ta' Santa Luċija għal vittmi ta' vjolenza domestika. Hawnhekk qalet kif bħalissa qed isiru pjanijiet biex jinfetaħ ħabb ieħor fl-imtarfa. Dr. Lidja Bela semmit kif vittmi li jkollhom it-tfal bi qraba anzjani u b'diżabilità issa se jkunu provduti b'servizz ta' childcare jew servizzi ta' carer meta jkollhom bżonn li jattendu sessjonijiet tal-qorti jew terapija. Aċċennat li dawn huma miżuri li verament itejbu l-kwalità tal-ħajja ta' dawk l-aktar fil-bżonn. Fl-artiklu semmitu ukoll il-kwistjoni tas-saħħa mentali f'pajjiżna. Fil-fatt, il-budget li ġie ppreżentat fit-28 ta' Ottubru li għadda se jkun qed jara l-introduzzjoni ta' proġett pilota għal sessjonijiet b'xejn fil-kunsilli lokali u servizzi tal-ewwel għajnuna fil-komunità. Dr. Bela qalet kif l-inizjattiva ta' 6 xhur ġenb xejn għaż-żgħażagħ hija wkoll inizjattiva li tinċentiva stil ta' ħajja aktar san. Irrimarkat kif sa din is-sena fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ħlif l-Irlanda prodotti menstruali tan-nisa kienu jiġu intaxxati, però issa fil-każ tan-nisa Maltin u Għawċin dan se jinbidel. Fil-fatt spjegat li din l-inizjattiva għandha tgħin lin-nisa u bniet, partikolarment dawk bi dħul baxx.